Il-films relatati mal-passjoni ta' Ġesu ilhom jeżistu minn kemm ilha teżisti ċ-ċinema. L-espert tal-films Mario Azzoppardi spjega kif Hollywood minn dejjem investa ħafna flus f'dawn il-films. Films li għal ċertu perjodu kellhom il-filosofija li wiċċ Kristu ma jidhirx. L-atturi kienu jieħdu sehem fil-Parti ta' Kristu wiċċhom kien jidher. Imbagħad dieħla l-filosofija illi ebda attur huwa den illi jidher wiċċu. U allura nsibu films bħal The Robe, Ben-Hur, l-attur li qed jaħdem il-Parti ta' Kristu huwa iffilmjat minn kwalinkwa angolu imma wiċċu ma jidher qatt. Wieħed jista' jinnota li l-ebda film dwar il-passjoni ta' Ġesu mhu bħal ieħor. Diversi temi huma espressi. Imma wkoll bdew dieħlin ċertu temi. Pereżempju King of Kings tal-1960, Jisu Kristu huwa maqbud f'rewwixta li kienet għaddejja immexxija minn Barabbas. Film ieħor li juri temi differenti huwa l-film Il-Vangelo secondo Matteo ta' Pier Paolo Pasolini. Issib il-Kristu biex ngħidlek il-bniedem li jipprietka il-ġustizzja soċjali, il-persuna li huwa rib il-battut, rib il-marit, rib dak li m'għandux għaxja ta' lejla. Azzoppardi spjega kif fis-snin 70 dawn il-films raw żewġ estremitajiet. Il-ġrajja tinbidel fi musical permezz ta' Jesus Christ Superstar u l-enfasi fuq id-divinità ta' Ġesu permezz ta' Jesus of Nazareth. Azzoppardi kompla jfisser kif il-films huma arti u għalhekk dak li jkun hemm fihom hija l-espressjoni tad-direttur. Bħal kull arti oħra, il-film jirrifletti mixi x'inhu għaddej dak il-mument id-direttur. Id-direttur huwa l-artist veru tal-film. Mela inti għandek id-direttur qed jesprimi dak li huwa jħoss ġewwa fih. ċertu films ma kinux apprezzati daqskemm huma apprezzati llum, bħal King of Kings u l-Vangelo secondo Matteo. Meta taraw, tarġa' taraw, u mbagħad tibda tara l-elementi qawwija li ġieli jkun hemm wara dik l-istorja li tkun immissjajt l-ewwel darba li tkun rajt il-film. Wieħed mill-iktar films li kiseb suċċess kien The Passion of the Christ. Azzoppardi jattribwixxi s-suċċess għall-element tal-ħasda. Mela llum il-ġurnata biex inti taħsad lin-nies biex iġibhom f'sessihom kważi trid tikkompeti aktar mal-vjolenza reali li kuljum tista' tgħid qegħdin naraw fuq it-televiżjoni. Kull film jirrifletti żmien li fih inħadem. Azzoppardi temm jgħid li ma jidhirx li hemm pjanijiet futuri għal films simili.